Il-Ministru Tonio Fenek ma jagħtix garanzija li Lorenz Gonzi mill-ġdid bħala Prim Ministru ma jerġax jolli l-kontijiet tad-dawl matul il-jum kif għamel minnu fih wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Kien One News li talab lil Tonio Fenek jagħti din il-garanzija li min-naħa tiegħu wieġeb dan il-mod. Jekk allura ma tagħtix garanzija li l-kontijiet tad-dawl matul il-jum mhumiex ser jolew. Il-garanzija li qed titlob minni jien mhux santija għax mhux les nitħaq bin-nies. It-tweġiba tal-Ministru Fenek tikkonferma dak li hemm imniżżel fid-dokument tal-Kummissjoni Ewropea, Autumn Economic Forecast, li kien ippubblikat f'Novembru li għadda. F'liema dokument hemm imniżżel li l-mira tal-Gvern hija li jerġa' jkun hemm żieda fil-kontijiet tad-dawl. Il-ħadd, il-Gazzetta The Sunday Times velat rapport ieħor li sar l-Gvern mill-kumpanija tal-awdituri KPMG li ma rapport baqa' qatt ma sar pubbliku. Dan ir-rapport jgħid li fl-istess ħin li għandu jdaħħal tariffi irħas bil-lejl, il-Gvern għandu jżid it-tariffi tad-dawl matul il-jum. Mistoqsijiet għaliex żamm dan ir-rapport moħbi, il-Ministru Tonio Fenek filwaqt li konferma li għandu dan ir-rapport wieġeb biss li jkun redikolu kieku joqgħod jippubblika kull rapport. Għaliex qatt ma ntlabna li nippubblikawh. U issa jekk se noqogħdu sempliċement kull rapport illi jagħmel il-Gvern ħadd ma qal kull rapport li għandu l-Gvern irid jiġi ppubblikat lejlet l-elezzjoni. Tajjeb naħseb qed nirridikolaw ftit is-sitwazzjoni. Mitlub minn One News biex jgħid kemm ser jiffrankaw euros il-familji mill-kont tad-dawl tagħhom bil-weda ta' Lorenz Gonzi li jraħħas il-kont tad-dawl matul il-lejl biss, Tonio Fenek ma kienx jaf iwieġeb. Anke ta' 26%. Jekk jogħġbok Ramona. U taħdem Ramona. M'għandix il-kontijiet ta' kulħadd u nista' naħdimha waħda ta' kulħadd.